Għattini sena matul il-ġurnata tal-ġimgħa madwar it-toroq tal-Belt Valletta ittellet l-attività ix-xjenza fil-Belt. Din l-attività saret ukoll f'madwar 300 belt oħra mifruxa madwar l-Ewropa fl-istess jum u fl-istess ħin. L-iskop tal-avveniment Xjenza fil-Belt huwa li permess ta' attivitajiet varji, ix-xjenza tiġi preżentata b'mod aħjar lill-pubbliku ta' kull età bħala mod ta' riċerka imma fl-istess ħin b'mod divertenti ukoll. Studenti ta' xjenza u artisti rinomati ħadmu flimkien biex itellgħu attivitajiet li huma viżwalment interessanti u li jistgħu jwaslu messaġġi ta' xjenza minn aspetti differenti. Tkellimna mal-professur Alek Felice dwar l-għan tal-attivitajiet ta' Science in the City. Science in the City l-avveniment jisimgħu jgħidu l ukoll Researchers Night jisir mal-Ewropa kollha fl-istess ġurnata ta' fl-istess ħin biex jolli l-awareness tal-pubbliku dwar ir-riċerka xjentifika u biex iġib ix-xjenza u x-xjenzjati viċin tal-pubbliku biex wieħed ikun jaf x'qiegħed jiġri, anke biex jikrea kuxjenza ta' xejn fuq it-tip ta' fondi li hemm bżonn biex ir-riċerka ssir u timxi l quddiem għal dan il-għan ukoll ġol università issem Research Trust li qiegħed hemmhekk biex tikkoraġixxi il-kontributu l-partiċipazzjoni tal-privat ħalli jikber is-settur kemm iktar opportunitajiet u iktar opportunitajiet għaż-żgħażagħ studenti. M'hemmx dubju li dawk il-pajjiżi li investew l-iktar u l-aħjar fir-riċerka xjentifika huma dawk li żviluppaw ekonomiji moderni u dawk li jkreaw jobs tajbin iħallsu tajjeb għal kulħadd. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo sift filgħodu żgħar l-attivitajiet ta' xjenza fil-Belt u f'kelmtejn għall-okkażjoni qal li dan l-avveniment li issa sar parti mill-kalendarju Malti huwa ta' attrazzjoni u jagħmel lill-pubbliku aktar konxju dwar l-importanza tar-riċerka xjentifika. U affisser ukoll kemm l-innovazzjoni hija waħda mill-pilastri ta' dan il-pajjiż u saħaq dwar l-importanza li aktar żgħażagħ jattendu korsijiet li għandhom x'jaqsmu max-xjenza u l-innovazzjoni.